nixtieq Josef kellek kamera mbarra biex tarana x'konna qed ngħidu fil-waiting area, minn dik il-nofsija la barbu ħadd li il-mentalità ta' issa ħanamel hekk għax imbagħad wara ħajġri hekk. Mela pereżempju għandek min illi jgħid smajt lil carbohydrates żiena, mela issa ħanaqleb fuq dieta. Illi carbohydrates ma jkun hemm xejn. Bil-mentalità żbaljata illi allura xaħmijiet nista' nieħu kemm irrid. Għax l-importanti li mhux qed nieħu l-carbs. U direl ta' ma nisaqsejt inti. Mela għax il-miliet nista' niffanga fil-ħelu. Għax wara le. In reality, wara kollox, dan huwa bħal somma tal-mezz. Jekk jiena għal-mod tal-kelma kuntent ngħidu hekk nieħu biċċa ċikolatina kuljum għal 7 ijiem. Aħjar milli nieħu is-sibt 10. Tajjeb, mela jekk jiena ħadd 7 matul il-ġimgħa. Aħjar mill-ħat 10 s-sibt biss, għax-xorta spiċċajt baktar. Ġifieri il-problema tal-binging ma xidħol fuq eating disorders għax dak suġġett ieħor. Imma mod ġenerali, il-poplu ġenerali. Xorta tibqa' kwistjoni ta' kalkoli. Mela il-kwistjoni ta' isma' jiena ħaniffanga fil-mili ta' xwara ġejja id-dieta, kif qalet tajjeb Denise dik hija restrittiva minna nnifisha, u kif semma tajjeb ħafna Rodri kanka d-darba l-oħra. Min joqgħod jgħid dik ma nistax, hemm tendenza aktar isibu illi mbagħad fil-mument debboli ikun hemm perjodu ta' binging. U hekk ma jidħol fuq eating disorders, imma jekk noqgħod ngħid daqet ma nistax. Nista' jekk irrid ħadd ma ħajarrestani, imma ħanieħdu aktar